بريلانت دانس كل نهار ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Żona protetta magħrufa bħala ta' Dmejrek fis-Siġġiewi se żżomm l-istat tagħha wara li l-Kunsill Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar ma laqax talba biex din ma tibqax protetta. Il-post in kwistjoni huwa skedat għax jagħmel parti minn żona ta' importanza arkeoloġika tax-Xara ta' Għar il-Kbir. Din il-biċċa art hija wkoll qrib żewġ siti arkeoloġiċi ta' klassi wieħed skedati, jiġifieri il-Clapham Junction Kartrazz, l-aktar sett estensiv ta' Kartrazz fil-Gżejjer Maltin, u l-Erien ta' Għar il-Kbir li huwa magħmul minn kumpless terren interkonnessi li kienu jintużaw bħala abitazzjoni saħansitra sas-seklu 19. Din iż-żona ta' Dmejrek fiha wkoll żewġ siti skedati fi klassi B li jinkludu oqbra puniċi u barrieri antiki li jkomplu jissottolinjaw il-valur storiku u kulturali tagħha. Kieku ġiet aċċettata t-talba dan kien ikun ifisser li l-protezzjoni taż-żona ta' Dmejrek bħala sit arkeoloġiku kienet tintilef darba għal dejjem u din iż-żona kienet tkun suġġetta għal xi żvilupp fil-futur. Din iż-żona hija żona ta' importanza arkeoloġika għax viċin tagħha hemm it-tempju megalitiku ta' Ħaġar Qim. Din hija oħra minn sensiela ta' deċiżjonijiet li bihom l-Awtorità tal-Ippjanar proteġiet żoni u bnadi ta' importanza storika u kulturali permezz ta' deċiżjonijiet tagħha. Dawn kienu jinkludu tneħħija ta' materjal mormi b'mod illegali bejn l-imdina u l-imtarfa, il-ħarsien ta' Palazzina Vinċenti f'San Ġiljan, ir-restawr ta' galleriji tradizzjonali fl-inħawi ta' Marsa Mxett, ir-rifjut ta' proġett f'Fondoq ir-Rumien u l-protezzjoni ta' residenza barokka f'Bormla fost l-oħrajn. Intant fuq id-deċiżjoni dwar ta' Dmejrek, is-Sindku tas-Siġġiewi Dominic Grek spjega li l-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi ħareġ vuċi waħda f'dan il-każ sabiex iwassal il-vuċi tiegħu kontra d-descheduling ta' din iż-żona sabiex jiġi preservat dan is-sit minn kull tip ta' żvilupp fil-futur. Aħna bħala Kunsill Lokali Siġġiewi kuntenta ħafna propju anke wkoll bid-deċiżjoni tal-Kunsill Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar u dan ukoll ovvjament aħna bħala Kunsill se nkomplu naħdmu biex ovvjament il-parti l-kbira rurali li għandna f'din iż-żona nkomplu nipproteġuha minn kull żvilupp illi nemmnu illi jista' jkun ta' dannu ambjentali u ta' dannu għall-bdiewa u ta' dannu għall-residenti u familji Siġġiewi b'mod ġenerali. Is-Sindku Grek spjega li bħala Kunsill Lokali se jibqgħu jaħdmu biex jitwettqu proġetti ta' spazji miftuħa fis-Siġġiewi. Żoni bħal dawn huma imprezzabbli, kważi mhux għalina s-Siġġiewi biss imma għall-Maltin kollha illi jiġu jgawdu propju dan is-sit tant sabiħ. Ovvjament bħala Kunsill Lokali wkoll impenjat biex anke wkoll inkomplu naħdmu fuq proġetti li għandna bħalissa ta' spazji miftuħa li huma ntiżi biex il-familji Siġġiewin residenti ikollhom ħin ta' kwalità flimkien.